mulej. Grazzi Ġesu. Kulħadd jgħid wara minn qalbek din hija l-kelma Alla. Hija kelma ħajja, hija kelma eterna. Jiena lesni l-kelma tal-mulej u qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Kellimni mulej mill-kelma qaddisa tiegħek u grazzi li tagħtini revelazzjoni warfin f'dan l-istaġun ġdid f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Amen. Halleluja. Morru fi ktieb ta' Mattew. Peress li qegħdin fil-bidu ta' staġun ġdid, għadna kemm bdejna żmien ġdid, għadna kemm bdejna sena ġdida, għandi messaġġ ta' kuraġġ għalikom, kuraġġ biex il-mulej jibnikom u jtik is-saħħa biex inti tidħol fil-futur tiegħek u fl-għada tiegħek. Fil-ktib ta' Mattew, kapitlu 1, ħanaqralkom storja li ovvjament fi żmien tal-miliet tinqara għalkemm ovvjament persi għall-kelma tal-Alla tista' taqraħħa meta trid. Fil-ktib ta' Mattew ħanaqralkom ftit versi biex nibbawnsjaw minnhom ngħidilha jiena. Skużawni, Mattew kapitlu 1 min vers 18. Matthew 1 verse 18. It-twelid ta' Ġesu. It-nissil ta' Ġesu l-Messija sarek minn ommu Marija wara li tarset ma' Giuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien. Saret bil-ħila tal-Ispiritu Santu. Żewġa Giuseppi li kien raġel ġust li ma rridx ixandara quddiem kulħadd għamel biħsieb li jibata bil-moħħ tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha dellu anġlu tal-mulej fil-ħolmu qallu Giuseppi ħuda bin David xejn la tibża tieħu għandek lil martek Marija għax dak li tnissel fiha ġej mill-Ispiritu Santu isa jkollha iben u int sa semmih Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Dan kollu ġara biex iħen isseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal ara x-xebba tnissel u jkollha iben u semmih Immanuel. Li bil-sin jfisser Alla mana. Giuseppi meta għamel kif ordnalu l-anġel tal-mulej u ħal il-martu għandu imma baqa ma arafix sa ma kella iben u semmih Ġesu. Morru kapitlu 2 vers 19. Meta telqu der anġlu tal-mulej f'ħolma lil Giuseppi u qallu ħumijak lil tifel u lil ommu u aħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Giuseppi qam ħamiegħu lit-tifel u l-ommu bil-lejl u telqu lejn l-Eġittu. U baqa' hemmhekk sal-mewt ta' Erodi biex hekk iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal mill-Eġittu se jaħt il-libni. Xaġa just a side note, fil-ktib ta' Mattew hemm ħafna l-frażi biex isseħħ to be fulfilled. Infatti Mattew jikkwota ħafna mill-profesiji tat-Testament il-Qadim li ġew eżawriti u mwettqa f'Ġesu Kristu. Però illum nixtieq nitkellem fuq forsi 2-3 stejjer f'daqqa. Għandna l-istorja ta' Giuseppi u Marija, ħansemmilkom l-istorja ta' Naomi, Ruth u Boaz, u hemm ħafna stejjer simili tagħhom. Abraham. L-istorja ta' Naomi u Ruth u l-istorja ta' Giuseppi u Marija għandhom ħafna similarità nibdew billi it-tnejn tissemma Betlehem. Jissemma Betlehem. Però xi ħaġa interessanti li daw l-istejjer bħal Marija u Giuseppi, bħal mal inti u jien, bħal ma daw kollha li l-mulej jsejjaħ, kellhom jitilqu l-passat tagħhom biex jaraw il-futur.
kellu kellhom jitilqu l-passat tagħhom biex jaraw il-futur aħjar lil mulej għandu għalihom. Kulħadd jgħidi, hemm bżonn nitlaq il-passat tiegħi biex nara il-futur tiegħi. Hemm bżonn ngħid bye bye lill-passat tiegħi biex nara il-futur tiegħi. Darba kont fi knisja barra Malta u ħana mela hekk magħkom. Kulħadd taħres lura. Wait, bye bye past. Hello future. Bye bye passat. Nilqaw il-futur. Il-mulej fil-bħalissa u anka simili staġjonijiet simili bħalhom, il-mulej jgħid il-poplu tiegħu dal-kliem. Il-ġdid huwa dejjem aħjar mill-antik. Meta l-mulej jagħmel xi ħaġa ġdida fil-ħajja tiegħek, għamel kuraġġ anka jekk tidher li l-mulej ħajaqilek mill-comfort zone tiegħek. Infatti, nista' ngħidlek li kważi dejjem, peress li l-antik huwa il-familjari, il-ġdid huwa ġdid kollox għalik, allura mhux familjari għalik. Allura ħafna ma jarawx il-futur lill-ġdid li l-mulej għandu għalihom għax jibżgħu jħallu l-antik. Jibżgħu jħallu dak li huwa familjari għalihom. Ejja nħarsu dej il-koppja, Marija u Giuseppe ftit. Mill-lat naturali li seta' għaddew minnhom. Apparti li din instamat pregnant, sabuha pregnant u ovvjament aħna nafu li mill-Ispiritu Santu minn tgħid, ejja npoġġilek nifsek hemm. Il-mara tiegħek teġejli dejlek jiena pregnant. Imma mill-Ispiritu Santu, mhux hekk nibqa'. Aħna noħduha għax naqrawha u nemnuha għax issa għal-kamil darba smajnija l-istorja. Tifhem, imma immaġina dal-povru Giuseppe din il-mara li ħajżewġ dal-waqt tiġa pregnant u ovvjament l-anġlu dallu għax hemm l-element soprannaturali u aħna knisja soprannaturali għax dak kollu li Alla jagħmel huwa soprannaturali. Amen, għalhekk inti mwieled minn ġdid. Wieled minn żmewwieq. Amen. Imma ejja nħarsu ftit li biex dawn iweldu lil Ġesu kellhom jitilqu il-żona ta' komfort tagħhom. Issa jiena u inti mhux ħanweldu l-Ġesu għax Ġesu twieled, kiber, bata, miet u rxoxta u ġej lura bħala re. Imma jiena u inti qed inweldu Ġesu ieħor f'liema sens. Is-salvazzjoni ta' nazzjon. Għax Ġesu xi jfisser kelma Ġesu? Alla li salva. Is-salvazzjoni tal-familja tiegħek. Is-salvazzjoni tal-futur tiegħek. Is-salvazzjoni tal-karriera tiegħek. Is-salvazzjoni tal-sejħa li Alla għandu għalik. Il-kelma Ġesu tfisser salvatur, dak li salva, Alla li salva. Marija u Giuseppe setaw jgħidu lill-anġel ma isma' aħna mhux tajb qegħdin hawnhekk. Ħallina hawnhekk ħanweldu ħawa għax issa drajna. Imma l-mulej qed jgħidlek le għax dak li qed nagħmel ġdid fik mhux ħajinsab fl-antik. Dak li qed nagħmel ġdid fik mhux ħassibu fl-antik. Xi ħaġa li u lilek għandi tinkoraġġina hija di. Meta l-mulej sejjaħlek u lilkom kollha li intom qegħdin hawnhekk żgolla kollha msejħa żgur mill-mulej, u hemm oħrajn li huma msejħa mill-mulej li forsi llum ma setgħux ikunu hawnhekk, u hemm oħrajn li huma msejħin mill-mulej li għadha pitada ħajkunu hawnhekk għax Alla sejħilhom, imma meta l-mulej sejjaħlek ma jqgħodx jikkonsidra l-passat tiegħek. Ma jikkonsidrax, forsi Marija, immaġinaw, Marija fi żmienha din għadha żgħira biex tiżżewweġ miskina, tiha ċans tikber għadha dilha bid-doll. Dawn aħna kif naħseb il-bniedem. Din hija familja fqira, nsib waħda iktar tal-flus. Qed tifhmu? Mela l-mulej meta jiġi biex jagħmel xi ħaġa ġdida, ma jgħodx jikkonsidra l-passat tiegħek. Ejn nagħmlu mod inti minflok Marija għandna prostituta. Imma resqet lej Kristu. Mara ħażina li resqet lej Kristu. Jew raġel ħażin li resqet lej Kristu. Number 1 mingħajr Kristu kollha ħażina. Mingħajr il-mulej ħadmu tajjeb. Sewwa, imma once li inti resaqt lej il-mulej, il-mulej ma jsejjaħlekx għax inti ikkwalifikajt, imma jikkwalifikak once li sejjaħlek. Din importanti jaħwata.
God does not call the qualified, but he qualifies those whom he call. Alla ma jsejjaħx lil dawk li huma kwalifikati, imma once jsejjaħlek ikkwalifikak. Halleluja, kulħadd jgħid jien ikkwalifikat. Għax Ġesu Kristu kwalifikani. Amen. Għalhekk il-ġdid huwa frisk u qatt ma kien jeżisti flimkien. Infatti fil-ktib ta' Eżajja kapitlu 43 jgħid ara jiena qed nagħmel xi ħaġa ġdida jgħid il-mulej. Li qatt ma saret qabel. Għażiż aħwa, saftit snin ilu jiena kont ballarin bit-tajts. U ħafna minnkom qabli kontu tuġi tarawni nagħmel ix-shows tal-balee. Meta jiena kont ballarin, ma kienx tgħaddili mill-kuruturi ta' moħħi li jiena xi darba nippritka kif qed nagħmel issa. Kont inħobbu l-bambin, għax hekk itgħallem, nħobb il-bambin. Sewwa. Imma once li ntqajt ma' Kristu, il-mulej beda jintroduċuni għall-affarijiet li qatt ma stajt noħlom u nimmaġinhom u fil-kuruturi ta' moħħi. U meta inti tersaq lejn Kristu, tibżax għax dak li għandu lest għalik huwa tantu kbir, tantu huwa glorjuż li inti m'għandekx għalfejn tħossok m'iniex kwalifikat. Le la sejjaħlek int kwalifikat. Halleluja, amen. Thank you, Jesus. Inħobb ngħid din il-quote. Jekk inti trid tara l-orizzonti li hemm lesti għalik, inti trid ikollok il-kuraġġ biex titlef jew tħalli l-vista ta' warajk. Bl-Ingliż nippreferija. If you want to discover new horizons, you have to find the courage to lose sight of the shore. Jekk trid tiskopri orizzonti ġodda, trid jkollok il-kuraġġ da bħal meta xi ħadd jitlaq minn mal-mama u mad-dadi għax ħajjiżżewġu. Dawk li intom miżżewġin il-mulej għandu bidu ġdid għalikom. Dak li inti saqt lejn Kristu għandu bidu ġdid għalik. U ħafna drabi m'għandux xaqsam xejn mal-passat tiegħek aħwa. Xejn. Alla irid li jaċċajlek ħalli l-wedit tiegħu fil-ħajja tiegħek jitwettqu. Alla jridek tiċċaqlaq. Taf li inti Alla dejjem iċċaqlek, taf li Alla dejjem iċċaqlek. Jekk inti bħal siġra l-Bibja tgħidlek f'Mattew kapitlu 7 aħna jiena u inti nixxebħu mas-siġar. Sewwa il-siġra dejjem tikber, jiena u inti dejjem nikbru. U il-bniedem li dejjem qed jikber, il-bniedem li dejjem qed jiċċaqlaq qed jikber qed jimmatura għax hemm il-ħajja t'Alla tammar fih. Il-ħajja t'Alla tammar fik u għalhekk il-mulej jgħidlek li inti tiċċaqlaq minn fejn inti, ħalli tikber u timmatura, ħalli inti tara l-wedit t'Alla jitwettqu f'ħajtek. Halleluja. Għandek bżonn li tiċċaqlaq minn fejn int. X'jiġifieri? Kemm hawn nies li jibżgħu jagħmlu pass, pereżempju, biex jkollhom il-business tagħhom u għandhom it-talent biex ikollhom il-business tagħhom. Għandhom it-talent biex ikollhom ħanut tagħhom. Għandhom it-talent biex ikollhom il-fabrika tagħhom. Għandek it-talent, għandek is-sejħa, imma tibża għax tippreferi dak li huwa familjari. Jekk inti fejn int, qatt m'inti ħad iskopri il-potenzjal li Alla għandu fik. Eżis aħwa, il-potenzjal tiegħek mhux ħajoħroġ fil-komforta, il-potenzjal tiegħek joħroġ fejn hemm iċ-challenges. Hemm l-sfidi ħajoħorġu il-potenzjal tiegħek. X'jiswa inti jkollok karozza magna fuq rejs u tħalliha fil-garaġġ? Biex toqgħod farfara biss. Inti magna fuq rejs. U Alla tgħidlek jiena ħriġtek biex inti tellaq f'din it-tiġrija. Halleluja, għax jiena armajtek. Glorja lil mulej. Amen. Għalhekk inti u inti l-aħjar tas-sija ta' ħajjitna meta aħna niffaċċjaw iċ-challenges. Meta inti tiffaċċja ċ-challenges tal-ġdid li Alla tagħmel fil-ħajja tiegħek. Don't waste energy, la taħlix enerġija titħassar lilek innifsek. Uża l-enerġija biex inti tola, tikber, timmatura f'dan l-istaġun ġdid li Alla għandu għalik. Tgħidli pastor għax jiena kelli ħolm,
kelli tant kelli ħolm f'ħajti u spiċċaw. Tajjeb, erġa' ibda ħlom. Start dreaming again. Erġa' ibda oħlom. Darba kelli sitwazzjoni waħda mill-eluf. Imma situazzjoni partikolari, darba kien hemm wieħed u qal li għax il-praise and worship team tagħna qal li spiċċa fix-xejn. Qatlu ġib da ieħor. Ġib ieħor. Għax dak tela u dik telqet u dik ma tixkanta u dak ma ġidoq. Ibda ieħor. Brothers and sisters, those who may be in your past may not be called to be in your future. ċertu nies li huma msejħin jew kienu msejħin biex ikunu fil-passat tiegħek qabel mhux msejħin biex ikunu fil-futur tiegħek. Toqgħodx tikbi il-passat, ħares lejn il-futur li l-mulej għandu għalik. Taħlix ħin toqgħod tikbi u tolfoq imma uża l-enerġija biex tilqa' il-futur bidek miftuħa ta' dak li l-mulej għandu għalik. Halleluja. Grazzi mulej. Meta ċertu affarijiet m'għadhomx jiffitwaw fil-ħajja tiegħek ifisser li huwa żmien għal staġun ġdid. Jista' jkun ħanejdukom aħwa. Mela jiena fil-klexxun tiegħi tal-ħwejjeġ għandi flok li tgħid kemm huwa l-qalbi? Taf kemm ilu miegħi? 48 sena. Tħabbix rasek ma nlibsux għax ma jidħollix iktar. Jidħollilek, issa nsellifulek għal-għada. Mela dan il-flok li tant kien qabel minn tkun żgħir, flok abjad li bistu t-tifel tiegħi ftit ilu u għedt wara ma tmux iċċappatuli. T-shirt abjad bi violin aħdar fuqu. Pupu, violin, pupu. Ma nafx għaliex dal-flok kif fanżjajtu. Ma nafx. Daqshekk ilu miegħi. Ġi l-Amerika miegħi, ġi l-Ingilterra miegħi, inġorru miegħi. Flok, issa ma nilbsux għax ma jistax jidħolli. Sewwa, kieku jidħolli fiż-żokra, ma naħsibx doġobkom kieku jekk niġi biż-żokra barra jiena. Sewwa. Eżiż aħwa. Nista' niggustaħ il-flok. Imma m'għadux jiġini il-flok. Il-mulej qed jgħid iġħud minnkom. Imma affarijiet qed tippruvaw tilbsuhom u m'għadhomx jiġukom. Change your wardrobe. Change your company. Change your vision. Change your horizon. Għax jien qed nagħmel xi ħaġa ġdida fil-ħajja tiegħi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hemm affarijiet li tibqa' ġorrom fil-futur tiegħek, issa ngħiduhom. Jekk inti ħajtek vera ta' Kristu, tħabbir rasek xejn. Għax Alla kommetta lilu nnifsu li jara l-futur tiegħek jiddi. Alla huwa committed miegħek biex il-futur tiegħek iseħħ. Din u dat. F'Iżajja fil-ktieb ta' Ġeremija 29, skrittura famuża. Xejdin l-mulej. I know the future plans I have for you. Jiena naf il-pjanijiet li għandi għalik fil-futur tiegħek. X'inhu ma dawn il-pjanijiet? Dawn huma żgur. Ġodda. Ġodda. Alla huwa Alla tal-bidu ġdid. God is the God of new beginnings. New covenant. Patt ġdid. New commandment. Komandament ġdid. New birth to a age ġdid. New life. Ħajja ġdida. Meta dduq il-Kristu jibda l-ġdid. U ħafna, ħanilkom xi ġilkom aħwa. ċertu Kristjani. Intom illum qegħdin hawn. Intom li qegħdin illum għall-ewwel darba hawn. Per eżempju, ħafna nies jgħidu li pastor kemm ħadd pjaċir meta ġejt River of Love. Fiet, mesni l-mulej, kelli paċi, l-ġieħ malli. Imma mhux imdorrija, mhux imdorri. Għax issa l-mulej ġabek fi staġun ġdid.
U qed jgħidlek m'intix tinduna li f'dan l-istaġun ġdid. Qed nagħmel xi ħaġa ġdida fik. U ħafna taf kif jimmissjawha? Jiena mhux imdorri hekk ta' ħadd pjaċir. Imma jiena komdu tara ħabu. U jibqgħu waħlin mal-passat u qatt ma jaraw il-futur. Gżuz ta' nies ġew River of Love, gżuz, eluf letteralment. Eluf kbar. U ħafna għax isibu xi ħaġa ġdida, mhux ħażina, tajba, tu pjaċir, imma xi ġdida u l-mulej dejjem jaħdem bi ġdid. Allura jibżaw għax m'hemmx il-familjari. Familiarity will kill you, brothers and sisters. U mhux għax inbidlu posta, imma l-outlook tiegħi tkun li jiena l-mulej qed jagħmel xi ħaġa ġdida kull jum jien. Amen. Halleluja. Marija kellha passat. X'jiġifieri? Marija kienet imrobbija, ċkejkna, familja, forsi mhux fqira li ma jkollhomx filbsu u jieklu, imma normali. Ara minn xiex il-mulej sejħila, ara trabil li kellha tgħaddi minnha, imma fejn kien ħajwassala kien hemm il-ħelsin, kien hemm is-salvazzjoni. Ħanejkom aħwa, għal kull ħaġa li l-mulej sejjaħlek, ix-xitan ħajġedidlek. You better write that down. Għal kull ħaġa li l-mulej isejjaħlek, ix-xitan ħajġedidlek. Imma ħanejlek ħaġa wkoll. Jekk inti tkompli timxi ma' Giuseppi u ma' Ġesu, is-salvazzjoni qiegħda n-naħa l-oħra. Issa ngħidlek minnu Giuseppi u ngħidlek minni Marija. Għax ċertu affarijiet inti ma tistax titlaq minn Giuseppi. U ċertu affarijiet inti ma tistax titlaq il-Marija. U żgur ma tistax titlaq il-Ġesu. Issa ngħidilkom xi jfissru b'mod metaforiku. Xi tfisser? Jekk inti tittara affarijiet ġodda, mela jieqaf ħares lura. Għassa kemm inti għadek tħares u żomm mal-passat qed twaqqaf u qed tiblokkja li tara il-futur tiegħek. Xi ħaġa pożittiva li tinkoraġini hija li jekk illum sar xi ħaġa u għada bidu ġdid, ġurnata ġdida, grazzi Ġesu, fil-ġurnata ġdida kollox hemm ġdid. M'hemm xejn minn tal-lum, m'hemm xejn minn ta' għada. Kollox ġdid. U l-mulej jridek tgħix inti b'ċertu mentalità, ċertu perspettiva li fi Kristu dejjem hemm il-ġdid. Dejjem hemm it-tama. X'ħanħallu warajna? Ma tistax taffordja li ddaħħal f'din il-ħajja. F'dan l-istaġun ġdid. L-istaġun ġdid ta' sena ġdida. L-istaġun ġdid ta' fi żwieġ. L-istaġun ġdid ta' fil-ħajja ġdida fi Kristu. L-istaġun ġdid għal xuħud minnkom li ħatibda tiġi River of Love regolari. L-istaġun ġdid li inti forsi jisandek job ġdid. L-istaġun ġdid li inti forsi jinnaf immovjajt minn dara l-oħra. Staġun ġdid. X'ħatħalli warajk. F'din is-sena ġdida żgur. U f'dan l-istaġun ġdid. X'għandek bżonn tħalli warajk hija di imrar. Brothers and sisters, l-imrar iġġibux fil-futur. L-imrar tal-bieraħ tħallih xidħol fil-ġurnata ta' għada. In-nuqqas ta' maħfra tal-bieraħ, il-weġġat tal-bieraħ, tħallihom xidħlu fil-ġurnata ta' għada, fil-staġun ta' għada. Għax ħajjħenderjawk, ħajjibblukjawk u ħajżommuk imwaħħal mal-passat tiegħek. L-imrar, nuqqas ta' maħfra. ċertu xi kultant għidlilek innifsek. Dak li sar u dak li seħ. Ħanejlkom aħwa. Jekk inti ħanitkellem għal dawk li għandhom f'relazzjoni ta' żwieġ. Ħbieb, aħwa fi Kristu. X'għamillek ħuk? Għamlu. X'għamlitlek oħtok? Għamlu. X'għamlitlek il-mara jew x'għamillek ir-raġel jew x'naqsu jagħmlulek. Sar, issa dak li sar. Sar. Hija għażla tiegħi u tiegħek li jiena ma rridx inħalli dak jikkontrollali il-futur tiegħi.
qed tifhmuha? Jekk il-mulej jitkellmek il-lejla. Għamel il-ħsieb il-lejla biex permezz ta' Kristu bil-qawwa tiegħu ma timmissjax il-futur tiegħek. Meta inti timxi minn staġun għal ieħor, waħda mill-affarijiet li ħan inkoraġġik biex tagħmel hija di, speċjalment fejn hemm relazzjonijiet fin-nofs. Mhux qed ngħid relazzjonijiet biss ta' żwieġ, anke relazzjonijiet fuq ix-xogħol. Relazzjonijiet fi Kristu, ma' aħwa fi Kristu. Jekk ħatalaq bib, għalaq bib tajjeb. Il-bib għalqu tajjeb. Tidnejlek xi tallim fl-istorja tiegħi? Fl-esperjenza tiegħi hija di. ċertu Kristjani verament jiġu f'ħajtek għal staġun u mbagħad joħorġu minn ħajtek. Tħabbix rasek, Alla batom l għal staġun. U għal dak l-staġun ġdid kellhom, għal dak l-staġun biss kellhom ikunu. That's it, issa staġun ieħor. Hemm relazzjonijiet li huma f'kull staġun f'ħajtek. Dak huwa l-Giuseppi u dak huwa l-Marija. Għax inti ma tistax Marija taqbad u tmur issib il-Ġużi issa jew tmur il-Mario jew tmur għand Pietru. Mela Marija bil-fors kellha tibqa' ma' Giuseppi. Giuseppi kellu bil-fors jibqa' ma' Marija. Għax dawk huma relazzjonijiet ta' patt. Those are covenant relationships. Dak huwa nħobb ngħidu hekk b'mod profetiku. Know which altar you're in covenant with. Because that's going to determine what kind of future you're going to have. Marija kella bidu ġdid. Giuseppe kellu bidu ġdid. Naomi, meta marret fl-art tal-pagani, marru jiexu fl-art tal-pagani kienet Ludija, it-tfal tagħha kella żewġ it-tfal, żewġ nisa pagani, waħda minnhom kienet Rut. L-oħra kien jisimha nsejġ jisimha, insomma, xi isem stran ieħor. Imma u x'ġara mitula t-tfal tagħha, in-nisa ta' wlieda waħda ħallieta għaltilha tista' tmur u l-oħra baqgħet magħha sal-aħħar. Rut baqgħet ma' Naomi sal-aħħar. Imma Rut ċarfet, Rut għarfet li din hija mara li jien għandi patt magħha. U għalkemm il-mara l-oħra x'jisimha dik il-mara? Le, Boaz huwa r-raġel li jirrepreżenta l-Misier, li jirrepreżenta l-ġdid tiegħek. Halleluja. Oprah, mhux Oprah, jew Oprah x'ftakkarni f'Oprah Winfrey. Ma m'għandhomx ismu xejn ta' Oprah Winfrey. Ma msemmenu. Oprah u Ruth. Jew Ofra. It-tnejn ħabbew lil Naomi. Imma Naomi qalt l-om isma' issa uliedi mietu, m'għandix ulied oħra għaliex nistantikom biex iżżewġu u tistgħu tmorru għad baqalkom ħajja u futur morru. Waħda ċettat u l-oħra baqgħet ma' Naomi. Naomi se tħaddet għalija tgħid żikkola di wara li għamilt magħha rabbejta u tmajta u issa f'dan iż-żmien diffiċli ħallitni waħdi. Ma għamlitx hekk. Ħanilqa' you need to let go of Ofra. Ħalluha l-Ofra ħalluha titlaq. Għax mhijiex imsejħa biex tkun fil-futur tiegħek. Ħanilkom ħaġa. ċertu nies Alla ineħħihomlok minn ħajtek għax mhumiex parti mill-futur tiegħek. Imma kif talaq dak il-bib għal qusej. Mhux bit-tajjir, mhux bil-ġid għal qusej. Naomi ma qadetx tajjar l-Oprah, ta' żejtun nieqes inti għal. Le. God bless you. If you're not with me, it's because you're not called to be with me. You may have been in my past, but you're not called to be part of my future. Marija kellha tħalli lil dara. Giuseppe kellhom iħallu lil dara. Kien hemm nies li jgħinuhom biex janka ilaqqawhom u jżewġuhom u jieħdu ħsiebhom. Imma ċertu imma kellhom iħallu kollox għax il-mulej kellu futur ieħor għalihom. Il-mulej għandu futur għalik. Il-mulej għandu futur ġdid għalik. U ħafna mill-affarijiet li hemm fil-preżenti tiegħek mhuwiex ħajkun fil-futur tiegħek. Għax Alla dejjem itkabrek qed jimmaturak.
ċertu relazzjonijiet li għandhom jibqaw, li ma titlaqqat minnhom. Żewġek, martek, biex ħadd minnkom ma jaħseb li din ara di xi kelma mill-mulej għandi il-qur ir-raġel issa nibda nsib ieħor. Ma jmux ikun hawn xi ħadd jgħidli ismu l-istina di mulej kont iddittob urini x'għandi nagħmel mal-mar. Il-pastor qed jgħidli l-ġdid aħjar, waħda ġdida mela. ċer dawk le. Le għax dak il-Giuseppe tiegħek u dik il-Marija tiegħek. U l-ħmara miegħek ukoll. ħmara. Xi kemm hu pastor. Le kemm hu kattiv. Le. Hemm ċertu relazzjonijiet li huma dejjem miegħek. Li huma dak. Ħantikom ħajt kellem għalija. Il-ħmara tiegħi mhux Marjella da. Dik hija l-mara tiegħi mhux il-ħmara tiegħi. Dħaltu għax neħħi age. Le. Il-ħmara tiegħi hija Rejma. Qed taqbdu għadi? Il-ħmara tiegħi hija Rejma. Rejma qatt ma tlaqta. Għaliex? Għax Rejma kienet il-ħmara li il-mutur mill-bidu mill-mulej ipprepara mis-sejħa tiegħi li Rejma twassalni sal-aħħar. Kapix? Il-pastor tiegħi dak huwa il-ħmara l-oħra tiegħi miskin. Tom Brown, il-missier spirituali tiegħi. Dak huwa l-Giuseppe tiegħi. Dak huma relazzjonijiet ta' patt. Dak inti ma tfittixhomx ma tbidilhomx kull ġimgħa. Anzi, jekk inti timxi sew kif Alla jrid, ma titbidilhom qatt. Imma hemm ħafna affarijiet jinbidel meta l-mulej se jaħlek. Hemm ċertu nies li inti tkun hemm sejħa l-Ministeru. U hemm pereżempju jiena ċertu għandi ħbieb meta kont l-Amerika. Li ġew għal staġun enuni, grazzi mulej għalihom, ma kien hemm ġlied ta' jew ġas sempliċi xejn iż-żmien it-termina, dak kien iż-żmien tagħhom. Alleluja, għadna ħbieb sal-lum il-ġurnata. Imma int għalhekk għandek bżonn taraf min hu l-ħmar tiegħek, min hija l-Marja tiegħek u min hu l-Giuseppe tiegħek. Għax pija ħafna affarijiet ħajnbidlu. Ħafna affarijiet mhumiex ħajdħlu fl-Eġittu miegħek. L-Eġittu x'inhu? L-Eġittu taf huwa fejn kien hemm il-jasar. L-Eġittu huwa il-post ta' challenges. Infatti ħafna min nies li huma miegħek illum, once tidħol fl-Eġittu jħalluk. Minn hemm jiena mbagħad sejħt il-Libni. Para kun żmien apposta biex ilek jirfinak. Għax imbagħad tidħol fl-ark li mweda il-Betlehem tiegħek fejn id-dar tal-ħobs. Fejn hemm il-ħobs, hemm il-manna. Qed tifhmu aħwa xi kif qed jitkellem il-mulej lejla mal-poplu tiegħu. ċertu nies, ċertu relazzjonijiet fix-xogħol tiegħek. Għaliex, pereżempju għawaħwa hawnhekk għandhom il-kumpaniji. Jekk ħaddim tal-aqlek, birku. Dak ifisser li mhux imsejjaħ fil-futur tiegħek. Alla għandu aħjar. Ħanelkom ċertu nies aħwa hemm bżonn li jitilqu mill-kumpanija tiegħek. Hemm bżonn li jitilqu mill-ħajja tiegħek. Għaliex jista' jkunu huma stess li qed jikħindirjawk, qed waqfuk milli tidħol fil-futur tiegħek. Eżaż aħwa din taħdem f'kollox, anke fi-Knisja? Anka f'ċertu knisja, ċertu nies huwa importanti li tilqu. Mhux għandilkom tilqu, imma tkun taf int. Għax m'għadhomx jilbsu l-istess il-bix tiegħek. Issa inti tikber il-bix tiegħek kibberlek. Is-sajs tbiddel. L-ikel tbiddel. L-istil il-fashion tbiddel. Għaw ċertu nies jgħidulek imma ħija aħna nħobbu tal-bokla kbira u tat-takkuna għolja. U jina jidellom l-ellum il-ġurnata jina uħobbu z-zarbuni leq u bellat. Għax issa dik hija l-fashion, qed tifhmu il-sinifikat. Għaw ċertu nies jgħidulek imma ħi mhux qed nieħu pjaċir ta' kif qed nagħmlu l-affarijiet għaliex ma nabqgħux nagħmluhom kif konna nagħmluhom qabel. Għamel minni mulej imbit
ġdid. Allura hawn ċertu nies li huma msejħin għal dak iż-żmien ta' dak it-tip ta' nbit imma l-inbit ġdid ma jridux jiġorbu minnu. Dik kienet ma' Kristu, dik kienet fl-Apostli, kienet f'kull knisja, f'kull ministeru, fil-ħajja tiegħek. Hemm ħbiberiji fil-ħajja tiegħek. Hemm ħbiberiji li jkunu hemmhekk għal staġun u l-ħbiberija daqshekk. Fil-ħajja li għandek issa ġdida fi Kristu ma tistax issibhom hemm għax mhux imsejħin biex ikunu hemm miegħek. Kun għaraf. Illum, għaraf min huwa l-Giuseppe tiegħek. Praise and worship team, come please. Ara min hija il-Marija tiegħek. Ara min huwa il-ħmar tiegħek. Jew il-ħmara tiegħek. Hallelujah. Thank you, Jesus. Meta ċertu relazzjonijiet telqu minn ħajtek, għaliex Alla ma sejħilhomx biex ikunu fil-futur tiegħek. Grazzi Ġesu. Darba kien hemm xi ħadd, kien hemm bidwi. Dan il-bidwi kellu għalqa tal-larinġ u investa kull ma kellu fil-larinġ. Sakemm darba ġiedu l-luvju u xita kbira u eridlu l-investiment kollu tiegħu. U kien ħajed dispra. Għal x'ħan nagħmel? Għal tlift kollox. Kien hemm ħabib tiegħu li kien imsejjaħ fl-istaġun il-ġdid tiegħu. Għallu għalli mhix ta' ma tbiddilx l-għalqa tiegħek minn tal-larinġ għal tal-patata. Xut minnkom għandkom bżonn tagħmlu l-għalqa tal-patata. Għax il-larinġ mhux qed jaħdem. Il-frott tal-larinġ mhux qed jagħti dak li inti tant tinvesti. Kapix aħwa? Hemm job li għalik mhux qed jaħdem. Hemm job li huwa żgħir wisq, illum sar żgħir wisq għalik għax inti trid tikber. Hemm ħbieb li ma jridux jaraw iktar xamalla lina għax aħna rridu nibqgħu waħlin mad-denominazzjoni ta' kif ikonna nafuha qabel allura hekk aħna. Le, Gordon John Mann hekk. Gordon John Mann jħobb jistreċċja bħal plastic man. Dak li Alla għandu ġdid dal-istaġun jien irridu. Amen. Għalhekk jiena ngħidilkom jien Kristjan, Pentekostali, Evangeliku, Profetiku, Apostoliku, kelma tal-fidi, dak kullu li Alla għandu u jekk hemm xi ħaġa oħra ma naf fiha irida wkoll. Imma hemm nies u hemm Kristjani jgħidulek li aħna Battisti. Tajjeb, but there's more. Aħna Pentekostali. Tajjeb. Do you know there's more? God has never stopped growing the church. Alla qatt ma waqaf ikabbar u jemmatura l-Knisja. Issa, dil-Knisja River of Love hija knisja li dejjem tittikber. Ovvjament dejjem inżommu mal-kelma Alla. Imma hemm affarijiet li huma fil-kelma Alla li ħafna knejjes u Kristjani laqqas isommuhom għax qatt ma jimxux ma jirduhomx. Le dik id-denominazzjoni tagħna dak ma nsemmuhomx hawn. Kien hemm pastor partikolari darba l-Amerika. Għalli le dok l-affarijiet ma nsemmuhomx hawn. Kont qed nirreferi għad-doni tal-Ispiritu Santu. Sewwa? Jon kella pastor ieħor reċenti fuq Facebook. Qal iwa jiena Pentekostali imma jiena di l-apostolic staff di ma nemminx fih. Fil-Bibja ta' qiegħda. Daw affarijiet fil-Bibja qegħdin mhux qed nivvintom jien. Imma għaliex għax inti Alla jaħdem dejjem hekk għala fil-progressive revelation jgħidula, revelazzjoni progressiva. Mhux Alla tikber, inti kif qed tara lil Alla tikber. Alla ma jitbiddilx, il-Bibja ma titbiddilx, il-Bibja tibqa' l-istess. Imma peress il-Bibja hija kliem ħaj, illum qed tara xi ħaġa li l-bieraħ ma rajtix. Għaliex jiena u inti naqraw l-istess Bibja, illum qed nara xi ħaġa li jien naqra tant snin u qatt ma rajta qabel. Ngħidlek għaliex għax dik tissejjaħ progressive revelation tal-Ispiritu Santu. Qed tifhmu? Le, Kristu dejjem issa l-unika wieħed u l-unika salvazzjoni. Imma hemm affarijiet li Alla jagħmel madwar id-dinja, movimenti tal-Ispiritu Santu li Alla jagħmel madwar id-dinja, li jiddispeċini ħafna Kristjani ngħid li niktu l-Ispiritu Santu joħonquh u ma jriduhomx. Isma' intom kontu tafu li meta kien hemm il-moviment karizmatiku li ħan nibdew pereżempju mal-istorja, morru waraw l-istorja.
Meta ġi il-moviment tal-Qdusija, il-Holiness Movement, kien kritikat mill-moviment ta' qabel. Meta ġi il-Pentecostal Movement, ġi kritikat mill-Holiness Movement. Meta ġi il-Charismatic Movement, ġi kritikat mill-Pentecostal Movement. Meta ġi il-kelma tal-fidi, ġi kritikat minn ta' qablu. ċertu nies, mux dejjem kulħadd. Għalhekk inti dejjem qed nikbru. Alla dejjem qed jagħmel xi ħaġa ġdida fik. Amen. Inti rridu nibqgħu nxenqa għal dak li l-Ispiritu Santu qed jagħmel mal-Knisja. Irrid nibqa' nxenna għal dak li l-Ispiritu Santu qed jagħmel fil-ħajja tiegħi. U ara ma jfittekx jgħidlu le jiena kuntentek. Jien kuntentek jiġifieri ma rridx iktar. Għandek ikollok il-kuntentizza fi Kristu vera. Imma għandek qatt ma għandek tasal f'punt fejn tgħid biżżejjed. Ma rridx iktar. Dakinhar inti bdejt tmut. Il-mixja tiegħek spiritwali tibda tmut. Araw jgħid il-mulej. Jgħid nagħmel xi ħaġa ġdida li tfittx u li qatt ma kienet qabel. U meta jikkritikawk, u meta jattakkawk, u meta jajruk, farfar spallejk, bħalma u xi wħud għandhom iħossu li għandhom id-dritt li jajruk u jikkritikawk, inti għandek id-dritt li ma tagħtix widen u ma tisma'homx. U ma tagħtix kasom. Amen. Ġesu, jekk intom tinnotaw, meta kienu jajruh, Ġesu x'kien jagħmel? Xejn. Għax inti meta tirrispondi lil min jakkużak, qed tagħtihom awtorità u dritt biex ikomplu. Kapix aħwa? Jekk tirrispondihom, mela da naffettwah, mela kompli aqlalu. Silence is not only golden, it's very powerful. Because you cannot interpret silence. Intom lesti jaħwa biex jidħlu fi staġun ġdid? F'biddu ġdid? Halleluja. U l-passat, ħalleħ ikun passat. Bl-Ingliż jgħidlek, the past is past. The past, P-A-S-T, is P-A-S-S-E-D. Spazd. U ma tista' tbiddel xejn il-passat. Xejn. Mela ħalli il-passat passat u inti ħares il-qudiem b'antiċipazzjoni ta' dak li l-mulej għandu għalik f'dak il-futur u fil-bidu ġdid. U f'din is-sena ġdida, u f'din l-assoġin ġdid, il-mulej għandu post ġdid għalina. Għandu ministeri ġodda ġejn għalina. Għandu sejħid ġodda li l-mulej jrid jirrilisja fuq din il-Knisja. Għandu dil-kit anointing ġodda li l-mulej jrid jirrilisja fuq. I don't want an oiled anointing, I want a fresh anointing. Għaw xaħat jixtieq dilka antika? Tal-li maħda tolbu, tal-1950s, tal-1800s, tal-li ma waħda. Għalek il-Bibja titkellem fuq fresh anointings. Dil-kiet tal-Ispiritu Santu friski u ġodda. U meta jasal il-ġimgħa d-dieħla, tal-lum ikun antik. I want new. Il-mulej dejjem qed jagħmel il-ġdid. Amen. Ejja mbaxxu rasna ħawa. Halleluja. Fejn il-mulej qed jgħidlek irridek tibda ġdid. Irridek tibda bidu ġdid. Fejn min qatalek qalbek. Min skoraġġik. La l-mulej sejjaħlek, il-mulej kwalifikak. Din hija kelma ta' kuraġġ għall-Knisja tal-mulej u għall-poplu tal-mulej. Tħares lejn il-bniedem, ħares lejn il-mulej. Iwa l-mulej biss li jista' jagħtik il-ġdid.
bidu ġdid, ħajja ġdida, maħfra ġdida, serħan ġdid, dilka tal-Ispirtu ġdida, kollu ġdid. Jekk għandek bżonn ġob ġdid, Alla għandu ġob ġdid għalik. U fl-esperjenza tiegħi u anke mill-Iskrittura, il-ġdid huwa dejjem aħjar. Il-ġdid dejjem aħjar. Waqt li jiena nħares il-qudiem b'aspettativa lejn l-istadun ġdid li l-mulej għandu għalija bħala Gordon Ġomanxe, għalina bħala familja u wliedi, għalina bħala knisja u wliedi fil-mulej. Nħares b'aspettativa li ringrazzja l-mulej ta' x'għamel magħna fil-futur, but there's more and there's better in the future. Hemm aħjar u hemm ikbar fil-futur. Jekk illum inti qiegħed hawn l-ewwel darba u tgħid li pastor jiena rrid nibda ħajja ġdida. U hemm affarijiet fil-futur tiegħi li rrid ngħidilhom ciao ciao bye bye. Għax ma rridhomx f'din il-ħajja ġdida, ma rridhomx f'din is-sena ġdida, ma rridhomx f'dan l-istaġun ġdid fil-ħajja tiegħi. Però nissugurak, meta inti tagħmel il-kuraġġ biex tħalli l-passat warajk, ħadd iskopri il-Ġesu. Meta Marija kienet lesta biex tħalli l-passat warajha, skopriet l-salvazzjoni. Meta Giuseppi ħalla l-passat warajha bil-biża wkoll u forsi ta' dak li kien ħajġi qudiemu, però sabu s-salvazzjoni. Is-salvazzjoni tiegħek mhux qed titkellmu waqt is-salvazzjoni ta' twelid minn ġdid, titkellem ma' salvazzjoni ta' xirid il-mulej fil-ħajja tiegħek issa. Metaforiku. Jiġifieri ta' xogħol aħjar, futur aħjar, familja b'saħħitha, ġismek b'saħħtu u mfejjaq. Dak il-mulej għandu għalik. Għamel kuraġġ, ħalli l-passat warajk u ilqa' bidejk miftuħa il-futur. Kulħadd jgħid warajja, jekk inti llum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu, titwiled minn ġdid, tibda ħajja ġdida u titlob il-mulej jaħfirlek nubietek u tibda u lest jew lesta biex verament tibda tgħix għall-mulej. Ejda talba warajja minn qalbek, ejda minn fommok biex inti tissiġilla dak li qed tiddikjara minn fommok fi Kristu Ġesu. Ejda talba warajja l missi qadis, grazzi ta' ibnek Ġesu, ejda minn qalbek. Mulej grazzi ta' bidu ġdid. Inti mulej toffri li bidu ġdid fi ibnek Ġesu. U nibda dan il-bidu ġdid mulej, f'din is-sena ġdida, f'dan l-istaġun ġdid, f'dan iż-żmien ġdid li inti qed issejjaħ li għalih. Ma rridx nimmissja l-passat. Ma rridx nimmissja il-post ta' komfort fejn inħossni nkomdu. Imma grazzi li qed issejjaħ li għal sejħa ħafna għolja fi Kristu Ġesu. Bħalma Pawlu jgħid jiena rross il fuq għal dik is-sejħa għolja li għandu għalija Kristu Ġesu. Mela hemm sejħa għolja għalija ma rridx xejn inqas mulej u bil-kuraġġ u bil-fidi f'qalbi inħares lejk mulej mingħajr ma nħares lura. Aħfil id-nubieti mulej u aħsilni bid-demm għażiż tiegħek u imlini bil-Ispiritu Santu. Millum il-qoddim niddikjara li Ġesu Kristu huwa s-sit tiegħi u s-salvatur tiegħi. Il-passat għadda u issa jibda l-ġdid. Mulej inti tgħid fl-Iskrittura li min huwa maqut ma' Ġesu Kristu huwa kreazzjoni ġdida. Il-passat għadda u issa jibda l-ġdid. Mulej min issa irrid nidħol fil-ġdid tiegħi, fl-istaġun ġdid tiegħi. Grazzi mulej li inti diġà tinsab dan li ta' l-istaġun ġdid. Fil-futur tiegħi tista' diġà tinstab hemm mulej. U bil-kuraġġ mulej ngħid bye bye il-passat tiegħi u ngħid hello il-futur tiegħi fi Kristu. Nirringrazzjak mulej li sejjaħt li kwalifikajtni, ħsiltni bid-demm prezzjuż tiegħek u għamiltni parti mill-poplu qaddis tiegħek. Nagħti glorja u onur f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret.
Amen. Halleluja. Għatu ċabċipa l-ġessu. Għaldaw kolla li intom fuq YouTube, jekk inti jattara dal-messaġġ, nistidnek biex inti tinaqat maħna kull nar ta' erba u nar ta' sibt ġewwa River of Love fis-7 ta' filgħaxija u kull nar ta' ħadd fil-ħodu fl-10. Pia, God bless you. Nkompli nawguralkom il-komplement tas-sena ġdida, barkiet u x-xita tal-glorja tal-la fuq ħajitkom. F'isem Kristu. Halleluja.